Irridu ninaqdu flimkien favur il-Partit Nazzjonalista, favur Malta u Għawdex. Hekk qalet is-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Rosalind Borch-Knight meta fid-diskors tagħha ħeġġet biex kull persuna taħdem għall-Partit Nazzjonalista li ma partit qed jaħdem bla waqfien għal ġid ta' Gżejjer Maltin. Mhuwiex sigriet li jien ħdimt viċin ħafna ma' Adrian għax hu wkoll fi żmienu kont uffiċjal tal-partit. U llum huwa opportun ukoll li ngħid grazzi lilu. Nixtieq ngħid grazzi kbira wkoll lil dawk in-nies, il-volontira, it-tim ta' Adrian Delija li taw ħafna mill-ħin tagħhom u naf li forsi hemm ħafna minnhom li għadhom iħossuhom imweġġajn. Illum il-proċess demokratiku fil-partit għażel lil Bernard Grech. Għaldaqstant b'lealtà kbira lejn il-kap qed naħdem bi ħġarri fil-Partit Nazzjonalista kif dejjem għamilt. Kien min kien il-kap. Għax fl-aħħar mill-aħħar ikun min ikun il-kap huwa l-partit li jibqa' hemm. Il-partit huwa dak li jutana, kull wieħed u waħda minna. Huwa parti mill-możajk li jiddistingwi l-Partit Nazzjonalista mill-Partit Laburista. Borch-Knight qalet li trid tara Partit Nazzjonalista maqud biex ikompli jaħdem għal pajjiżna fejn appellat biex kulħadd jaħdem flimkien f'ħidma waħda għal paġna ġdida. Jekk hemm xi ħaġa li fimt minn dawn il-laqgħat regolari li kelli mal-kap kien propju minnu Bernard Grech. Kemm Bernard Grech lest li jisma', lest li jifhem u lest li jilqa'. Borch-Knight żiedet tgħid li Bernard Grech mill-ewwel jum tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista impenja ruħu b'għadd ta' laqgħat favur pajjiżna minkejja l-isfidi li kellu qudiemu.